Spiss fil-ħajja tagħna nkunu konxi minn dak li jonqosna. Jekk issa beda l-ksieħ u l-uġieħ jibda jinħass iktar u nibdew ngħidu għajma hawn għajma hemm u tonqosni dik u tonqosni l-oħra u għandi dik il-problema u dik id-diffikultà. Jekk hu tant niffukaw kultant fuq dak li jonqosna li ninsew dak li nkunu rċevejna, d-don ir-rigali kbar li Alla jkun qed jagħmel magħna kontinwament. Ikun naħseb il-lejla huwa waħda minn dawn l-okkażjonijiet li rridu niftħu naqra iktar l-għajnejn il-viżjoni tagħna u l-moħħ tagħna u l-qalb tagħna biex minn barra l-problemi li bħalissa għandna u li jiġu mill-ewwel dawk f'rasna mhux hekk l-sien imur l-iktar fuq id-darsa jew fuq is-sinna li tuġa. Allura moħħna jmur mill-ewwel fuq il-problema, d-diffikultà. Imma minn barra dawn hemm ħafna rigali u doni li sewwa li nkunu konxi tagħhom u sewwa niċċelebrawhom. Jagħmlilna tajjeb li niċċelebrawhom dawn id-doni. U jiena naħseb li wieħed minn dawn ir-rigali l-kbar huwa l-isqof Giovanni Maria Camilleri li llejla qegħdin infakru. Hekk biżżejjed insemmu żewġ esperjenzi, żewġ momenti minn dak li semmilna Fader Bezzina, is-seminarju u Tapinu. Xi jfissru dawn it-tnejn għalina fid-Djoċesi ta' Għawdex? Is-seminarju u Tapinu. Xi jfissru għalina? Is-seminarju kieku mhux is-seminarju kieku mhux id-Djoċesi, m'hawnx id-Djoċesi. Kieku mhux is-seminarju m'għandniex saċerdoti, m'għandniex formazzjoni. U Tapinu, xi jfisser Tapinu għalina? Kollha kemm aħna nħossu għad-dar tagħna, Tapinu. Id-dar tal-om, id-dar tal-mami. U hemm nibqgħu immorru, jiġri x'jiġri nibqgħu immorru. Anki meta nitbedu mill-Knisja, anke meta ngħidu li ma nibqgħux nemmnu, imma Tapinu tibqa' tmur. Tapinu nibqgħu immorru. U dawn huma rigali li rċevejna hekk mingħand dawk ta' qabilna, mingħand dan l-isqof. Għaddejs għaref, għaqli ġeneruż magħna l-koll. Ejjew ingawdu, ejjew nirringrazzjaw lil Alla ta' dan kollu, ta' din il-persuna. U jew nitolbuh għad-Djoċesi tagħna, nitolbuh għall-Knisja f'Għawdex, nitolbuh ukoll għar-reliġjużi illi minnhom ġie l-isqof Camilleri, nitolbuh għall-Agostinjani li huma preżenti wkoll f'nofsna, fostna, fir-Rabat u x'hekk minn tant snejn ilu. Biex il-mulej jkompli jbierek b'dawn ir-rigali importanti, doni importanti, illi forsi ma nindunawx bihom hekk dritt mill-ewwel, imma nindunaw bihom forsi ma' snejn wara snin. Imma huma tant fundamentali, tant essenzjali. Hija dik il-binja li semma l-profeta Iżajija fl-ewwel qari, dik il-belt li ma taqax, dik il-belt soda. Tapinu s-seminarju Djoċesi. U għaj twettiq ta' dak li talabna Ġesu fil-Vanġelu. Mhux min jgħid li mulej, mhux dak. Imma min jagħmel ir-rida tal-missier. Bil-mod fil-moħħbi mingħajr ħafna storbju min jagħmel ir-rida tal-missier. Il-mulej jagħtina li nirringrazzjawh u li nkomplu niggustaw dawn id-doni li fl-istorja fil-providenza tiegħu oġbu jagħmel mal-gżira tagħna.